F'diskors fil-Parlament dwar l-abbozz ta' liġi dwar is-saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista jappoġġja kull miżura li tejjeb is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Qal li l-abbozz li tressaq mill-Gvern jista' jkun aħjar u kwota li l-Union for Safety and Health Practitioners tgħid li ma ġietx ikkonsultata. Staqsa kif il-Gvern ressaq liġi bla ma tkellem mal-esperti fil-qasam u akkużah li jġi pruħu daqs li kieku huwa biss jifhem. Dr. Grech qal li l-abbozz mhux komplut u sar biex qatta parsi jsir xi ħaġa. Akkuża lill gvern li kull ma għamel huwa helpline għal min qed iħossu meddet jew imħasseb dwar żvilupp. Madankollu qal li n-nies jridu jsibu min jikkontrolla jew inaqqas il-periklu mal-ħin li jaħsbu li jistgħu jkunu fil-periklu. Dr. Grech qal li huwa tajjeb li saru reviżjonijiet tal-multi imma qal li waħedhom mhumiex biżżejjed jekk ikun il-gvern stess li jgħin lil min ikun immultat. Għalli jekk verament il-gvern ma jridx li aktar nies ikomplu jitilfu l-fiduċja, inkluż fil-gvern innifsu, jrid jaċċerta li min jiżbalja jiffaċċja l-konsegwenzi. Għalli mhuwiex aċċettabbli li persuna tkun esposta għal periklu u min jesponija jħoss li ħadd ma jistalih. Argumenta li l-gvern ma kienx proattiv u lanqas reattiv wara numru ta' inċidenti fuq il-postijiet tax-xogħol li f'xi każi waslu għal imwiet ta' ħaddiema. Kompla jgħid li bħal żmien sena l-Oppożizzjoni kienet għaddejja bi kruċjata li waslet għal inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofia. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li d-deputati tal-Gvern tradew lill-familja ta' Jean Paul Sofia meta vvutaw kontra l-inkjesta pubblika. Il-kap tal-Oppożizzjoni kritika lill Prim Ministru meta semma l-konklużjoni tal-inkjesta dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofia biex jgħid li ma tista' qatt telimina mwiet oħra u sostna li hemm aktar affarijiet li l-Prim Ministru messu tgħallem minnha. Dr. Grech tem jistaqsi x'inhu jagħmel is-sottokumitat ministerjali li kellu jatwa r-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta pubblika u ma' min iltaqa' jew ikkonsulta.